Malta se tkompli tinsisti u taħdem favur it-tisħiħ u l-investiment f'enerġija nadifa li taqqat mhux biss lil pajjiżi Ewropej iżda anke lil pajjiżi fil-Mediterran fosthom fl-Afrika ta' fuq. Dan kien il-messaġġ li għadda il-Prim Ministru Robert Abela waqt it-tieni summit tal-Komunità Politika Ewropea li sar ftit il-barra mill-kapitali tal-Moldova Chișinău. Il-Komunità Politika Ewropea twaffqet is-sena l-oħra bl-inizjattiva tal-President Franċiż Emmanuel Macron wara l-invażjoni Russa fl-Ukrajna. Lan ta' din il-komunità huwa li tiddiskuti l-isfidi u l-futur tal-Ewropa mhux biss bejn il-pajjiżi imsieħba fl-Unjoni Ewropea iżda bejn il-pajjiżi kollha li jinsabu fil-kontinent Ewropew. Infatti għal dan is-summit fil-Moldova attendew aktar minn 40 mexxej Ewropew. Tul il-ġurnata tal-ħamis, il-Prim Ministru Malti kellu laqa ma' ta' mexxejja oħrajn dwar l-enerġija u l-konnettività. Dr. Abela sostna li r-reġjun tal-Mediterran jista' jkun kruċjali għall-Ewropa kif ġie diskuss fil-laqa tal-Med9 li sar f'pajjiżna x-xahar li għadda. U hemmhekk kelli l-opportunità li nressaq il-quddiem il-kunċett li qbilna dwaru ftit tal-jiem ilu proprju ġewwa pajjiżna bejn 9 Ministri tal-Enerġija Ewropej fejn qed naraw aħna il-Mediterran bħala ħabb ta' enerġija rinnovabbli. U hemmhekk illi ġewwa pajjiżna kellna l-opportunità illi wasalna l-ftehim bil-miktub fejn imbuttaw il-quddiem dan il-kunċett, imma llum mort forsi biċċi iktar minn hekk ukoll tkellimt dwar l-Afrika ta' fuq kif tipprovdi opportunità unika illi tkun sors enerġija rinnovabbli għall-Ewropa. F'kumment mal-ġurnalisti wara dan is-summit, il-Prim Ministru Robert Abela ta' eżempju kif dan jista' jitħaddem. Nsemmi Libja biex nagħti eżempju wieħed. Għandhom l-art, għandhom ir-riħ, għandhom ix-xemx u hemm il-prossimità ġeografika fost oħra lejn pajjiżna. U insaqsi għaliex m'għandniex nesploraw lil-Libja jew pajjiżi oħrajn tal-Afrika ta' fuq li jista' fihom issir installazzjoni ta' pannelli solari, installazzjoni ta' wind farms, imbagħad postijiet bħal pajjiżna jkunu jservu bħala post li minnu l-enerġija tkun tista' tiġi trasportata wkoll lejn il-grid Ewropew. Fil-qasam tal-konnettività, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar l-importanza dan is-settur għal pajjiżna. Tkellimt dwar l-importanza illi s-settur marittimu jkun powered fueled minn sorsi notfa ta' enerġija li minn dawk tradizzjonali ta' heavy fuel oil u fossil fuels oħrajn imma il-qalba tas-settur marittimu biex jaħdem b'LNG u fuels li huma aktar notfa. Il-Prim Ministru żied jgħid li għandu jsir sforz qawwi biex nelbu iżjed ostakli u burokraziji fil-portijiet biex nassiguraw li l-kontinent Ewropew jibqa' jkollu industrija marittima b'saħħitha u effikaċi li ma tħallihx jiddependi fuq ħaddieħor. Tul dan is-summit fil-Moldova, il-Prim Ministru Malti kellu laqat ma' bosta mexxejja Ewropej fosthom mal-Prim Ministru tal-Moldova u mal-President tal-Kosovo u ma tkellmu fuq bosta temi fosthom dwar l-aspirazzjonijiet taż-żewġ pajjiżi li jsiru huma wkoll membri stati fl-Unjoni Ewropea.